Ix-xahar li għadda, ir-rata tal-qatt kienet 2.9%, l-iktar rata baxxa ta' qatt li qatt ġiet irreġistrata fl-istorja ta' pajjiżna. Dan ħareġ minn ċifri ippubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Skont din l-istatistika, ix-xahar ta' qabel, jiġifieri Ġunju, ir-rata tal-qatt kienet ta' 3%. Meta tqabbel ir-rata tal-qatt f'Lulju ta' din is-sena ma' Lulju tas-sena l-oħra, meta kienet 3.3%, din naqset b'0.4%. Mir-rapport tal-NSO ħareġ kif hemm iżjed irġiel li huma qiegħda mill-nisa. L-irġiel bla xogħol jammontaw għal 3.1% waqt li n-nisa qiegħda jammontaw għal 2.6%. Rapporti finanzjarji internazzjonali li huma indipendenti u ma jħarsu lejn wiċħadd fosthom l-aħħar tbassir tal-Kummissjoni Ewropea għas-sajf qed ibassru rata tal-qatt f'pajjiżna se tkompli tonqos. Dan it-tnaqqis fir-rata tal-qatt qed jibqa' iseħħ minkejja l-isfidi internazzjonali bla preċedent fosthom dik tal-gwerra fl-Ukrajna, il-kriżi dinjija tal-enerġija u l-pandemija.